Il-Union tal-Edukaturi Professjonisti ħarġet direttivi sabiex edukaturi vulnerabbli ma jidħlux l-iskola u jkunu disponibbli li jaħdmu online. Fis-qarrija l-UP qalet li qed issegwi l-komunikazzjoni għaddejja bejn il-Ministeru tal-Edukazzjoni, l-Uffiċċju tal-Prim Ministru u l-Awtoritajiet tas-Saħħa. Minn dan jidher ċar li l-edukaturi u l-pubbliku ġenerali se jkunu esposti għal riskju għoli ta' infezzjoni bil-mod kif se jerġgħu jinfetħu l-iskejjel. Il-UP għamlet talba uffiċjali biex il-Ministeru tal-Edukazzjoni joħroġ risk assessment għal kull skola u risk assessment individwali għal edukaturi vulnerabbli. Sakemm toħroġ din il-policy, il-UP ħarġet direttivi sabiex l-edukaturi vulnerabbli jibqgħu id-dar. Id-direttiva se tibqa' fis-seħħ sakemm tingħata assikurazzjoni li dawn l-edukaturi ma jkunux esposti għal dan il-virus minħabba nuqqas taħsib. Fil-fatt huma bosta l-għalliema u l-LSIs li għadhom imħasba dwar kif se jaħdmu meta jiftħu l-iskejjel bil-famużi protokolli tal-Ministru Owen Bonnici mhuma jagħtu ebda serħan tal-moħħ lanqas lill-ġenituri.